تحكي قبل على اليوم. انسلموا لكم حبيبتنا ونلقاوكم على شوتر irġiel nisa tfal għaljeni tal-iktar il-bot. Tajt lix li anke inti tħalt għal dil-krejz għax bħalissa krejz sħiħa u kulħadd jiddiskuti l-aljeni u l-UFOs u daw l-affarijiet. Isma, jekk tmur f'post bħal da, taħseb li jkun il-lendi xi aljen hemmhekk, għax ħanajlek. Ħalli għalli fil-komment nissemgħu li huwa Gaza, li ma tantx xi ċajta sabiħa, ta' fil-fatt Gaza hemm kriżi, m'għandhomx flus, għandna suppost flus għandna biex nagħmlu t-torq, imma ma nafx bħal dejjem nirringrazzjawkom tal-li is-senjaj tal-unna x'kelmem. Tajtuna sinjal fuq din it-triq u jekk ikolkom xi toroq oħra u xi affarijiet oħra, ibgħatuhom hawnhekk, tajjeb. Issa kif tinduna xi ħadd għaljen? Ġejna fuq l-aljen, jiena naħseb mill-qalba tal-mużika. Xiġifieri. Qatt ma rajt fin jkun kollox għaddej normali, f'daqqa waħda. Beta, qalbet il-mużika, ġifieri toqgħod moħħok hemm għal meta taqleb il-mużika. Ma sa waħda, l-mużika fil-films m'għandix il-mużika tiġri miegħi kollu, però għandek raġun, eżem dil-ġimgħa nnotaj xi ħaġa vera Suspettuża. Naħseb li ltqajt maljen. Faqqa. Għax kont qed nieħu kafè għall-affari tiegħi u f'daqqa waħda ġie l-waiter u kellimni bil-Malti. Oh ħejja. Issa di xi ħaġa rari ħafna saret. Anka xi ħadd li jħallas bil-cash. Eżatt għaljen. Insomma, nibdew għax qed imparlaw fil-vojt u llum ħankunu qed nitħattu dwar il-punt u l-fatt li esperti ta' Luis Doneo se jarġa' jibda. Taf min applika bil-ħaq. Oh, ġoxxo xogħol nara. Ejja, ħadidħol il-web. Kemm għandkom sabiħ is-Superman. Naf, intom għandkom sabiħ in-net. Kellna missantela kollox, ma nistennew nitilgħu fil-gvern biex forsi nagħmlu refurbish bħal. Ejja, u Luis. Lu, kemm tidher differenti fuq it-television, Luis vera isbaħ fuq it-TV. Marki, inta, Luis ma ġiċillu. Offillu. Tinstaw napplikaw miegħek. Għale, tistaw, għalek qiegħed biex tapplikaw. U dawk it-tfal kollha li jkun hemm da esperti, dawk kollha ta' Luis. Min ġuf Luis joħorġu jew. Le, kolla tal minn ġu fin-nies oħrajn. Ma nistgħu napplikaw. Sorry, peress li Super One. Laburisti biss jistgħu japplikaw. Daħlu x'politika ma tfal, le men iridu bojot, suwed griżi, ton. Anka jien? Anke Nazzjonalisti, okej, mela tajjeb. Isma', aħna għajtlu. Aħna intelligent. Bħala tfal. M'għandix dubju. Ġifieri we can make it. Speċjalment għax hemm l-iskola Chiswick. Mela hemm ċans kbir li tgħaddiju, hemm ċans kbir. Saqsu ilu. Saqsu. Xi spiċċa fis-sena 2000. Ma fiex. Xi spiċċa fis-sena Xi spiċċa fis-sena 2000. Ma fiex. Ma nafina. You give up? Iju għara, ċedejt, xi spiċċa fis-sena 2000. Fis-sena 2000, u bdiet 2001. Isma', kif jistgħu japplikaw it-tfal? Jiġu għawu. Bħalkom, reception, jirbsu sabiħ bħalkom. Yes, thank you. U japplikaw, ma dil-ġimma l-axħar di japplikaw, għax dal-waqt jintlew. Do it. Isma, u thank you tal-li tamlu program esperti. Taw selli li Luis is much more beautiful than you. Ija, bej, dispaċini li mux edha unek. Anka ħna. Xorta għantik ħakta. Love you. Love you. Kissa. Hey, mux fuq il-lips. Għannara. U minna nawguraw il-Luis u t-tim ta' produzzjoni ta' il-programm u l-esperti, eżatt. Isma, aħna ħanrukom waħda qasira ħafna ta' ħorni. Jina ħoni! Dabili għal-line, mux problema. Tiblokka l-garax, anzi tant l-aħjar. X'regoli għandek bżonn meta jħossok sidi triq? La nota, la spiegazzjoni, konfidenza t-post! Kieku kienet lobba ta' fejnu l-arpost biex tipparkja konter baħa żgur. Issa nispera ma sibx love letter manti l-warden wara di. U dak kien shooter tal-lum. U jekk taraw xaġa interessanti jibatulna fuq shooter@danusan.com. Narakom għal. X'tarakom għadal?
Il-lejla, issa, dal-waqt, fit-minti oħra jibda Brillanti Singers, l-ewwel episodju, l-premier, l-importanti ħafna xada għada. Min daħlu da? Kif ngħidu aħna Araw brillanti. ħafna dak li jafu jkantaw. Ftit il-bravi, iżda wieħed jew waħda biss. Brillanti! Dal-waqt. Niġi wkoll, imma lejla wkoll, importanti.